F'Novembru li għadda, in-numru ta' persuni b'impjeg full-time żdied bi 8% fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel. Dan ħareġ fi-statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-NSO, li kwotat ċifri minn Jobs Plus li juru kif l-impjiegi full-time fis-settur privat żdiedu bi kważi 20,000 persuna biex qabżu l-211,000 impjieg. L-impjiegi full-time fis-settur pubbliku naqsu b'aktar minn 300 persuna. L-aktar setturi li kontribwixxew għal din iż-żieda fl-impjiegi kienu dawk ta' servizzi amministrattivi tal-akkomodazzjoni u tal-ikel. L-att ta' persuni li kellhom part-time bħala xogħol primarju tagħhom żdied bi 3.4% fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel. Meta wieħed ħares lejn sena sħiħa jirriżulta li n-numru ta' persuni li jaħdmu full-time fis-settur privat żdied b'10.4% fi żmien 12-il xahar. In-nies jaħdmu full-time fis-settur pubbliku naqsu b'0.6% minn Novembru tal-2021. L-att ta' rġiel u nisa b'impjeg full-time tela bi 8.6% u b'7.1% rispettivament fuq il-livelli reġistrati fl-2021.